L-erba' filgħodu komplew il-proċeduri fil-qorti brabta mal-kawża Vitals kontra Kirsfern u Edward Cicluna li qed jiġu akkużati li abbużaw mill-pożizzjoni tagħhom. F'din is-seduta ħareġ li mill-kumitat imwaqfa biex evalwaw l-offerti għat-tmexxija ta' l-isptarijiet għadhem inċertezza dwar li ma' persuni kienu responsabbli għad-deċiżjoni li Vitals tieħu f'idejha din il-konċezzjoni. Wieħed mix-xhieda Michael Ganado qal li l-konċessjoni fil-bidu kienet tikkonċerna biss l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, iżda l-Gvern għażel li eventwalment jinkludi wkoll l-isptarijiet Kien u San Luqa. Dan ħareġ kif il-Maġistrat Leonard Karwana semma d-dettalji dwar il-ħidma tal-kumitati li evalwaw l-offerti għal konċessjoni ta' 3 sptarijiet tal-Gvern, konċessjoni li ngħatat fl-2015. Il-membri tal-kumitat ma kinux esperti mediċi għal ix-xud David Gallia li offra servizzi ta' konsulenza permezz tal-kumpanija tiegħu Beat Limited, għal ukoll li kien hemm kumitat tan-negozjar u kumitat ta' evalwazzjoni u 7 tipi ta' skemi ta' ħidma. U sostna li sar jaf permezz ta' rapporti fil-medja li kien hemm 3 offerenti fuq il-proġetti tal-isptarijiet. Kif kien jaf biss dwar tal-Vitals. Mistoqsi mill-avukat Franco De Bono, Gallia qal li l-offerti mresqa f'termini tal-talba l-proposti kellhom jiġu evalwati skont setta kriterji fissi. Mistoqsi dwar l-ismijiet ta' dawk involuti fin-naħa teknika tal-proġett, Gallia l-ewwel qal li ma jistax jiftakar. Iżda mbagħad semma l-ismijiet tat-tobba Stephen Zammit u Nadine Delikata bħala l-kapijiet tal-isptarijiet Kien u ta' Għawdex rispettivament u wieġeb iva meta mistoqsi jekk kienux jaħdmu għal Vitals, iżda ma jafx jekk kienux involuti fil-proġett. Is-seduta issa tkompli nhar il-ħamis 11 ta' Lulju fid-9:09 ta' filgħodu fejn mistennija jgħixu diversi avukati, rappreżentant mid-Dipartiment tal-Kuntratti, id-Direttur tal-Uffiċċju tal-Budget kif ukoll rappreżentant tal-Malta Business Registry.